Stħarriġ tal-opinjoni pubblika fil-Malta Today ipoġġi lil Prim Ministru Joseph Muscat bħala l-iktar mexxej fdat f'pajjiżna. Fost oħrajn baqa' jispikka l-mod kif fost dawk imsejħa switchers jgawdi fiduċja li hija d-doppju ta' dik li jgawdi Busuttil. Fost is-switchers 48.1% wieġbu li jafdaw lil Joseph Muscat fil-waqt li 25% għażlu lil kap tal-Oppożizzjoni. Fl-istħarriġ li sar qabel faqqa l-iskandlu tal-pagi tal-Partit Nazzjonalista, Muscat igawdi l-fiduċja ta' 40.2% ta' dawk li wieġbu għalih fil-waqt li Simon Busuttil ta' 33.1%. Bekk fil-ġimgħa li Joseph Muscat għala 4 snin bħala Prim Ministru ta' Malta baqa' jżomm konsistenti l-appoġġ b'saħħtu meta mqabbel mal-kap tal-Oppożizzjoni. Xi ħaġa li rari kienet issir f'amministrazzjonijiet oħra, meta l-kap tal-gvern kien isiba diffiċli jżomm appoġġ daqstant b'saħħtu waqt li fit-tmexxija. Intant meta mistoqsija lil min jivvotaw kieku kellha ssir elezzjoni għada, il-Partit Laburista kiseb 34.8% fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb 30.8% biex hawn il-Partit Laburista qed igawdi vantaġġ ta' 4%. Bħal każ tal-mexxej tiegħu il-Partit Laburista wkoll igawdi aktar appoġġ fost dawk imsejħa switchers bi 38.5% jgħidu li jażlu Labour u 26.9% jgħidu li jażlu Partit Nazzjonalista. Dan l-istħarriġ sar sena qabel jispiċċa l-mandat tal-gvern meta l-Oppożizzjoni issa ilha snin iffukata fuq li tikkampanja fil-waqt li l-gvern iffokat fuq it-tmexxija tal-pajjiż. Fil-fatt Joseph Muscat innota aktar minn darba li f'dan il-mument xogħlu mhux li jikkampanja iżda li jkompli jikseb is-suċċessi fit-tmun tal-pajjiż.